Grazzi li għaziltu li tkunu maħna f'ekstra l-lum. Tista' tgħid li l-format tal-programm se jkun differenti. Is-sensazzjoni tagħna hija li fil-ġimgħat li ġej min il-format tal-programm tagħna se jkun differenti. Għaliex il-klima ta' diskussjoni, jekk qed issir diskussjoni, hija kompletament differenti. Qed issir diskussjoni llum dwar allegazzjonijiet seri, żmentijiet seri, kontroversja serja li ovvjament qed tolqot il-pajjiż bil-kbir. U biex niddiskutu dan is-suġġett magħna fl-istudio għandna żewġ esponenti tal-partiti politiċi ewlenin, imma biex inkunu nafu aktar ibqgħu magħna wara sigla u nibdew id-diskussjoni mill-ewwel. Grazzi tal-li din magħna. Magħna fl-istudio Beppe Fenakadami, Edward Zammit Lewis, li ċertament m'għandhom bżonn ebda introduzzjoni. Tnejn min-nies li mhux l-ewwel darba li ġew fil-programm u għalhekk se neħħu l-formalitajiet kollha u nitlu mill-ewwel għas-suġġett. Is-suġġett illum hija dwar ovvjament l-affarijiet li jiġu bħalissa. Naħseb ma'hu ħadd fil-pajjiż li m'għandunax li hawn kontroversja. Kontroversja li waslet biex ikun hawn anke laqgħat pubbliċi, mass meetings, seħlhom it-trid, protesti, konferenzi stampa, inkjesti maġisterjali. Jixtaqt nibda d-diskussjoni b'klib qasir tal-kap tal-Oppożizzjoni, Dr. Sarah Busuttil, fejn stqar bl-iktar mod ċar x'jaħseb li għandu jisir. Jena hux kellu xejt Simon Busuttil. Mbagħad jiena nelenka ftit biex ikollna introduzzjoni u mbagħad nibdew id-diskussjoni. Quddiem dan kollu jiena l-bieraħ għamilt tliet talbiet ċar. L-ewwel nett illi l-Prim Ministru għandu jitlaq mingħajr aktar dewmien għaliex postu mhuwiex aktar fil-politika. It-tieni nett illi s-Sur Keith Kembri, il-Chief of Staff tiegħu, għandu jiġi arrestat immedjatament, interrogat u imressa il-qorti fuq akkużi fosthom ta' korruzzjoni, ta' tixħim, ta' ħasil ta' flus li nfakkar iġibu magħhom pena ta' 18 sena ħabs. It-tielet li anki l-Prim Ministru nnifsu għandu jiġi interrogat bil-pulizija għal possibilità ta' kompliċità f'dak li ġara jew billi għala għajnejh u ħalla l-korruzzjoni għaddejja jew għal minn hekk saħan sifra f'każ li hu stess gawda minnha. Għaddew issa aktar minn 12-il sena il-qilsija minn meta jiena għamilt din id-dikjarazzjoni. Hija ta' dispjaċir kbir illi wieħed jinnota illi r-reazzjoni tal-Prim Ministru kienet għal kollox silenzju u illi għadna ma smajna bl-ebda passi meħuda mill-pulizija. Din hija prova ċara jekk qatt kien baqa' bżonn illi f'pajjiżna bħalissa hawn paraliżi ta' l-awtoritajiet. Mela dak kien l-ewwel, mhux l-ewwel, fost minn tal-ewwel dikjarazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni ma qabel xejn jien nixtieq forsi nelenka ftit impossibbli nelenka kollox għax tant ġraw affarijiet. Maġġara, mela fil-15 ta' April l-opinjonista tal-Malta Independent, seħla l-opinjonista blogger, Daphne Conaghan Galizia qalet li sabet ta' minnu Egrant. Ta' sabet ta' minnu Egrant, jiġifieri minnu il-persuna wara l-Egrant. Fl-20 ta' April l-istess persuna qalet li hemm il-prova, għandha l-provi li tħallsu ma' miljun lill-Egrant. Iktar tard fl-istess ġurnata Caruana Galizia qalet ħarġet l-aħbar li l-mara tal-Prim Ministru, Joseph Muscat, Michelle Muscat, għandha shares fl-Egrant. L-għada fil-28 ta' April, Caruana Galizia tgħid li l-mara tal-Chairman tal-Pilatus, ċerta waħda negarin sadra ħexma għandna jgħad, skużawni jekk ngħidu ħażin, irċievet self
ta' miljun li 400,000 minnhom marru għand Michel Buttigieġ li kienet fi żmien kellha business ma' Michel Muscat fl-2003. Dawn l-akkużi ġew żmentiti u hawnhekk ġew żmentiti minn Joseph Muscat, Michel Muscat, Michel Buttigieġ, Brian Tonna, eċetera, eċetera. Anke hemm ukoll involviment ta' Pilatus Beg, żmentiti u mbagħad ġiet id-diskussjoni u niftħu d-diskussjoni. Edward Zammit Lewis, jien mistenni nistaqsik fit-tul għax kważi tparlajt iżejjed. Dawn huma allegazzjonijiet serji. Il-gvern irrisponda u qal mhumiex vera. In-nies x'qed jgħidu hemm barra? Aħna m'hemmx dubju aħna qegħdin fil-politika mhux fil-qasam legali, però min jallega jrid jipprova, ġifieri meta tagħmel allegazzjonijiet ta' dan il-livell illi mhux qalithom din il-blogger partikolari rridu ngħidu illi kien hemm endorsement mill-kap tal-Oppożizzjoni li ħareġ għalli hemm minnhom u mexa fuqhom. Għaddew 8 tiem sal-lum illi qalhom però ma pruvhomx. Hija ħasra illi rridu ċejna l-politika f'dan il-livell. Hemm inkjesta rridu ngħidu t-tempestività il-mod kif aġixxa l-Prim Ministru. Ġifieri din il-blok partikolari li qed tissemmi inti f'ġurnata partikolari telat at 7:59 PM. Sa 6 minuti wara il-Prim Ministru ċaħada b'mod kategoriku għal jieħu għall-mara tiegħu, tliet sigħat wara qal isma' xi ħaġa li laqas kien obbligat jagħmel għax il-Maġistrat inkwirenti aħna tnejn avukati jista' jmexxiju. Il-Maġistrat inkwirenti se ta' jgħid ħa nagħmel inkjesta. Il-Prim Ministru ordna inkjesta hu stess. Aħna qegħdin f'saltna ta' dritt rule of law. Aw l-entitajiet il-kap tal-Oppożizzjoni ħadd pjaċir kien hemm il-ħabib tiegħi Dr. Fenek Adam Ehdejh illi qal jiena nemmen fil-Maġistrat inkwirenti. Palma nemmen jien fil-Maġistrat Aron Buġejja qed jagħmel xogħlu ejja nħalluh jagħmel xogħlu. Però s'issa għandna sitwazzjoni li ma ġie ppruvat xejn fuq livell politiku u m'hemm xejn. Dik il-konklużjoni tiegħi. Qabel ma ndur fuq Beppe Fenek Adami, jibqa' l-fatt li fil-waqt li hemm allegazzjonijiet u l-provi qatt irid jiġu murija jiġu murija lill-pubbliku, l-Maġistrat, pubblikati xi forma oħra jew xejn. Dawn l-allegazzjonijiet kellhom xi forma ta' fondazzjoni mal-pubbliku għas sempliċi fatt li ħafna nies iħossu li fil-kwistjoni tal-Panama ma kienx hemm closure, Ma taħsibx li fil-kwistjoni l-affarijiet setgħu kienu iktar ċari u iktar faċli anke għall-gvern li kieku kien hemm closure u meta ngħid closure qed nitkellmu fuq responsabilità politika għal dak li ġara kważi senajlu. Ara, il-Prim Ministru f'dak il-mument senilu ħadd deċiżjonijiet il-laħa. Issa, jiena konvint li l-kollega tiegħi Beppe ma jaqbilx magħhom, però d-deċiżjonijiet ittieħdu. Issa morna pass oltre, issemm allegazzjonijiet serji li qed isiru li biex tagħmel dawk it-tip ta' allegazzjonijiet għandek tippruvhom mar f'xarabank nhar il-ġimgħa l-unika prova li ġab jiena stennejtu jġib il-prova. Ġab bagalja, ritratta bagalja. Issa bir-rispett kollu ma tistax tagħmel dawk it-tip ta' allegazzjonijiet bħala persuna responsabbli u ta' għaf dak il-livell. Nerġa' nitru dal-punt, mela, bażikament smajt, jiġifieri jiena provajt nelenka ftit l-introduzzjoni, jiena wkoll iddeskrivejt sekwenza imma hemm sekwenza oħra issa nittrattaw anke l-affarijiet mhux marbutin mal-Egrant iktar tard fil-programm, jiġifieri mhux nipprova ma nħallu xejn barra. Imma waħda l-allegazzjonijiet huma serji, l-allegazzjonijiet xelu l-pajjiż, l-allegazzjonijiet xelu l-medja. Dak m'hemmx dubju għalih. Ma mbagħad kien hemm elementi ieħor u l-element li ieħor li da kienet il-kwistjoni tal-profi. Ġifieri l-ewwel reazzjoni ta' dawk in-nies li kienu involuti kienet aħna niżmin tixxu fejn huma l-provi, uru l-provi. Ma taħsibx li din kwistjoni partikolari kien importantissimu li jiġu preżentati l-provi li ma tibqax temmen kemm temmen persuna, temmen kemm temmen l-kredibilità ta' persuna, jekk hix vera jew le. Il-provi jibqgħu sagrosant. Inti bħala persuna fil-kamp tal-liġi naħseb di tapprezza. X'inhu l-kummenti tiegħek fuq dal-punt? Jiena Saviour, sitwazzjoni hija gravi ħafna. Hija gravi ħafna forsi li naqqas il-Ministru stess meta tirrealizza. Illum għandna sitwazzjoni f'dan il-pajjiż fejn għandna Prim Ministru qed jiġi investigat, għandna Ministru qed jiġi investigat, għandna Chief of Staff li qed jiġi investigat u Edward huwa żball
اللي تبقوا تدفندوا لجوزيف بوسكات وزبال اللي انتي تبقوا تدفندي للكونراد ميتسي وزبال اللي تبقوا تدفندوا للكيتش كامبري في دان الستاديو اكتر واكتر متى نسوسبتا ادوارد اللي مش هتيعيدوا لكم الفريتا. اللوم عنا سيتواتيو في دا البايس فيها وثلاث من نزقور اللي يعفو شدي الفريتا كلها اللي هما كونراد ميتسي كيتش كامبري وجوزيف موسكات. اللوم متى نهارسوا لورا لي السنة اللي قاعدة كيف عديت نفهموا عالفين جوزيف موسكات ما كتشيش الكيتش كامبري، عالفين جوزيف موسكات ما كتشيش للكونراد ميتسي، عالفين سالوم جوزيف موسكات يبقى يعمل دي انتينكبل اللي يبقى يدفنديهم وعربينيك اللي يبقى ازوم البوزيزيوني تيو متى يعف شنو الفيريتا ومتى يعف اللي في بايس نورمالي في الدنيا كلها ما يستاش يكولوك بري منسترو. قد نتكلم فوق بري منسترو جد نتكلم فوق ممبرو بارلمنتاري يسا مش جد نتكلم فورسي فوق منسترو عنا بري منسترو تا بايس اللي هو عنده البرزيدنسة تلونيوني أوروبية وقيات ينجي انفستيغات فوق كاس سيريو تا كوروزيوني كازيت سيريو تا خاسيل تا فلوس كازيت سيريو تا كومباني مهبية في البنما اللي مفكر سيفير مش كشفوهم أمة اللي انقبدو بيهم. Allora, Edward, jiena l-appell sinċir ġenwin tiegħi illum huwa illi tibqgħux toħorġu orkom intom li tant irsistejtu biex il-Partit Taborista jkun fil-gvern, intom li tant irsistejtu biex tagħmlu xogħolkom tempru nikkritikawk fuq xogħolok, però tibqgħux toħorġu orkom għal min ittradixxa lil min ivvotalu. Inti tgħidli rridu l-provi. Se ngħidu meta faqqa din l-istorja sejvje. Il-klim li għedin nisimaw illum, smaj nixsena ilu. Tirrid nfakkar jien, meta faqqat l-istorja tal-Panama sena ilu, il-reazzjoni ta' Konrad Mizzi ta' x'kienet, dan huwa xi ħadd li qed jipprova jagħmilli l-ħsara għax ma ħax tender tal-gvern. Tiftakru mhux qed ninvinta dan. Jiġri mill-ewwel reazzjoni ta' Konrad Mizzi kienet din hija gidba ivvintata. Huwa minna sena sejfier, sena. Gidba waħda wara l-oħra, wara l-oħra, wara l-oħra. Bħalissa Sejfier, bħalissa waqt li tagħmlu rekordi tal-programm, hemm breaking story, hemm breaking news min jidħol fuq lovingmalta.com, bħalissa hemm breaking story. Hemm eżerċizzju sħiħ biex jarġgħu jispjegaw kif kemm sar gideb il-ġimgħa l-oħra. Dara Loving Malta b'żgur mhux il-Partit Nazzjonalista, daw qabdu grupp ta' nies biex jagħmlu l-investigazzjoni u bħalissa iva qed nispjegalek idħol fil-website. Niġu għalija, Edward. Biex jgħidu l-gideb, il-gideb bil-provi, itlu fil-website, bil-gideb bil-provi ta' Brian Tonna biex jgħatti għal dak. Meta tiġu għal profi, m'għandix problema niġu għal profi. Qed apprezza li qed titkellem mod kajman u qed tipprova tkun dirett u dik napprezza ammens li jkollna diskussjoni ċivili importanti. Anke l-fatt ta' nies. Imma jiena irrispettivament mill-personalità u mill-persuna u mill-da. Jibqa' l-fatt. Li jiena ħnitkellem sa jiena bħala ġurnalist f'kull qasam partikolari sowa meta ktibt fuq persuna jew persuna oħra jew persuna oħra u ħafta kulur ta' kulur li kien, jibqa' l-fatt li l-prova mhijiex biss dak li naħseb jien jew dak li taħseb int jew dak li jaħseb il-Ministru jew dak li jaħseb jieħu l-kamerman li jedinaw, imma l-prova da. U l-realtà hija li ħafna drabi ikunu viċin lilek imma ħafna drabi jkunu l-bot mill-lek. Eja inkelmek fuq dal l-iktar oġġett serju li ntqal f'dawn l-ħartmin tiegħi. Li fi grant f'dil kumpanija li Brian Tonna qal li hija shelf company li qatt m'operat, hemm l-akkuża li ġiet tista' tgħid anka kien hemm il-konferenza stampa ta' Simon Busuttil, kien hemm id-dikrazzjoni ta' Simon Busuttil tal-Partit Nazzjonalista li fi grant hemm ix-shares ta' Michel Muscat. Da ġizmentit u il-punt kollu huwa jiena nifhem, jiena kontra li jinkixif is-sors, jiena l-ewwel wieħed li kontra li jinkixif is-sors. Imma prova trid tagħti jien meta pereżempju b'kull rispett tajt provi fuq każijiet partikolari ma kxifx is-sors imma tajt il-provi. Il-każ provi fuq daw, provi dokumentati, provi li tista' differifika jeżistu jew ma jeżistux. Ħanibdew, ħanagħmellek parallel. Inti ftit tal-ġimgħa ilu sejfi l-istorja fuq kif
kien hemm skandlu fil-każ ta' traffikanti ta' droga f'Għawdex. Saret inkjesta u din l-inkjesta qalet ikkonkludiet illi mhux vera kien hemm każ serju fuq każ ta' traffikar ta' droga f'Għawdex. Min giena nemmen lil Xavier Balzan. Meta nitkellmu. Ħu paċenzja, ħu paċenzja. Jiġifieri, mela inti, mela inti, mela ħan nispjegali, ħan niġi għalija tal-prova, jekk qed tieni ċans. Ħan jiġbek il-mistoqsija, però biex tifhem kif jaħdmu l-affarijiet. Jiena f'kull mument fil-ħajja tiegħi, anke meta jiena ħsib li għandi raġun jew nemmen li għandi raġun, baxxejt rasi għal għal jew maġistratura, l-inkjesti, anke jekk waqbilx magħhom. Ġifieri kien hemm inkjesti fi żmien fi amministrazzjoni oħra taħt din l-amministrazzjoni u r-realtà mhijiex dik, ir-realtà li jiena ma nistax ngħid li għandi il-prova. Tajtek eżempju fejn minkejja li jkollok inkjesta li konkludiet illi fil-każ ta' traffikar ta' droga ma sar xejn. Jien Beppe Fennekadami konvint illi l-istorja tiegħek hija tajba. Però ħadd iġu issa għal dawn. U jiena ċert li hemm ħafna nies li jemnu li dak li qed tgħid huwa minnu. Imma mbagħad jiena bħala ġurnalist qed nistaqsik issa. Jiena bħala ġurnalist qed nistaqsik, dokumenti, verifikazzjoni jeżistu jew le? Mela, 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 tittini ċans ħanbiex. Mela. Mela, qed nitkellmu fuq tliet kumpaniji il-Panama li huma għax għandi l-ismijiet hawnhekk. Ligrant, Tilgate, u Egrant. Waħda hija ta' Conrad Mizzi, no questions about it. Waħda hija ta' Keach Cambry, no questions about it. U kien hemm il-mistoqsija ta' mini Egrant. Però Egrant biex kumpanija fil-Panama bla-Doċ. Egrant hija kumpanija illi twaffqet fl-istess ġranet, fl-istess nies, fl-istess post, bl-istess mod, mill-istess nies, ġewwa l-Panama. Mela għandek Keach Cambry u Conrad Mizzi u t-telet persuna li m'għandix dubju jiena jekk għamilniha fl-istess mod, bl-istess nies, fl-istess żmien, bl-istess konsulenti, bl-istess moħbija bl-istess mod. Allura bil-fors inti tqum il-mistoqsija mhux ovvja. Jekk Conrad Mizzi u Keach Cambry għamlu kumpanija fl-imkien. U hemm it-tielet ħan nispiċċa l-argument u bataj li qed tgħid il-ħmerijiet. U t-tielet waħda twaffqet fl-istess żmien. Iqumu s-suspetti. U allura l-iktar ħaġa ovvja li kellu jagħmel il-Prim Ministru mhux illum se ngħidlu li he comes clean about it. Minn flok x'għamel il-Prim Ministru? Flok keċċa lil Keach Cambry u l-Conrad Mizzi u għamel l-iktar ħaġa ovvja, mhux ovvja. L-Prim Ministru jekk m'għandux xejn jaħbi, kelli keċċ il-Keach Cambry u l-Conrad Mizzi jekk daw jagħmlu l-ħsara lill-Gvern. Sħar ħa niġi għall-profit, inkun ħa niġi. Ħsara lill-Gvern, ħsara lill-partit, ħsara lilu nnifsu. Iddemoralizzhom għal sena, għax ma nafx m'għamlux, għamlu sena jbidlu u elezzjonijiet u bidlu l-istatut biex jakkomodaw il-Conrad Mizzi mbagħad neħħu. Għaddew minn kalvarju. Għaddew minn kalvarju ta' xejn, sejfi, għaddew minn kalvarju ta' xejn. Il-mistoqsija kienet, ma għalfejn il-Prim Ministru jgħaddi dan il-pajjiż minn dan il-kalvarju għal xejn. U mbagħad tiġi r-risposta. Għax il-Prim Ministru ma jistax ikeċċihom. U allura kellna l-istorja ta' Daphne Caruana Galizia, ġi għaddunkwe, ma jekk le, ma rridx muwafek. Fil-dikjarazzjoni ta' Daphne Caruana Galizia, kulħadd jaf x'inhu huma, il-punt l-istaqsejtek jien hija. Waf kuntest. Fejn huma l-provi? Ġifieri jiena nista' nemmen, jiena jekk xi ħadd jgħid li Xavier Balzan huwa bniedem ġentili u kalm, jgħidu dan impossibbli. Imma ma tistax tgħid għax mhux ġentili u kalm. Ma jiena il-punt tiegħi huwa dan. Speċjal argument. Speċjal argument, ma b'kull rispett se niġi akkużat problema ta' park kondiċjo, ma jimpurtax. Mbagħad jieħu l-ħin li għandu bżonn tinkwe. Jew ntawlu l-programm. Le, ma nistax intawlu l-programm għax il-PBS. Allura, mela, allura għamet il-mistoqsija. U Daphne Caruana Galizia ħarġet bl-istorja u qalet il-kumpanija Egrant hija għandha xi noqgħodu attenti anke l-ultimate beneficial owner, jiġifieri il-beneficjarju ta' Egrant, hija Michel Muscat.
U biex tistustanzja dan id-dokument, għax kemm faċli, ġib il-provi. U defni karwana Galizja, ġabet żewġ dokumenti. Issa tista' tgħidli jien ma laqbilx mal-dokument, però hemm id-dokument. Jien irrid ngħid hawnhekk. U x'jgħidu daw id-dokumenti? Jgħidu bl-iktar mod ċar. Issa ngħidu issa ma tista' nagħmlu argument. Ħankomplu di diskussjoni. Nistgħu nagħmlu argument. Hekk dawn x'vera jew le. Nitkellmu fuq hekk ukoll. Ma jiena nistgħu nitkellmu f'affarijiet. Ħalli waqfek sekonda. Nistgħu nitkellmu fuq hekk. Mhux ma nixtieq xi wkoll hemm diskussjoni. No problem. Kif affarijiet huma ċari, Ministru. Id-diskors ta' Beppe Fenech Adami huwa ċar għar-risposta tiegħek, għar-risposta tiegħu. Għamel sekwenza razzjonali, loġiku kif naħseb jaħsbu jista' jkun 50% tan-nies, 60%, 40%, ma nafx kemm jaħsbu għan-nies dal-mod, u bażikament ippreżenta lek da. Kif tirrispondi għal da? Żewġ punti. L-ewwel ħaġa, jekk ma taqbilx ma' deċiżjoni politika li teħdet is-sena l-oħra, ma jfissirx li tista' tiddeżumi illi għandek provi pir-rispett kollu għal akkuża serja fuq Prim Ministru mara ta' Prim Ministru ta' pajjiż fejn tispiċċajt il-profi tiegħek, fejn tgħid li isma' jien għandi dawk rajthom jiena, dak abbozz, fejn la jiffiguraw id-dettalji sħaħ tal-mara tal-Prim Ministru. Fejn laqgħu ma' firmati. How sad. Illi bir-rispett kollu sa jtagħmilhom illi ma jistax. Ma tistax. It-tieni ħaġa l-istituzzjonijiet. Jiena l-istituzzjonijiet nemminhom dejjem. Jiena jekk l-MFSA tgħidli li kumpanija hija tajba, inkluż kumpanija ħan kun ċar fejn qiegħed direttur inti bħal Baltimore, jien nemmenha dejjem. Jo ma nemmena qatt. Ġifieri, inti tiddeċidi li permettili. Allura jiena nista' ngħid illi l-MFSA meta tiċċertifika kumpanija tajba. Però meta f'sej ma tidħol f'xi. Le permettili, le mhux ma tidħol f'xej. Le permettili. Le ħanajlek. Għax l-allegazzjonijiet li tagħmel dil persuna li tikteb fuq l-internet, għamlet allegazzjonijiet li qed tissemmi int. Għax jiena. Non sequitur. Le, non sequitur. Non sequitur. Jo, mela jiġifieri inti alla kart temmina fil-biċċa fid-dokumenti ta' Michel Muscat. Bir-rispett kollu fejn tiffigura. Ma temminiex fejn ċertifikat bank illi qed issemmi. Jiġifieri, jo se nemmnu f'kollox. Jien nemmen. Dak l-isballi ta' jien nemmen. Jiena mhux nemmen min jikteb fl-internet. Jien ma nemmnek kultant. Jien nemmen fl-istituzzjonijiet. U sar sew li saret inkjesta u għamel sew illi l-kap tal-oppożizzjoni wara għax l-ewwel alla fażulla l-inkjesta, però mbagħad iddeċida naħsebħa parir tajjeb fl-axħar, illi d-deċida li jmur qudiem il-maġistrat. Jagħmel sew għaliex l-istituzzjonijiet irridu jaħdmu. Però bir-rispett kollu ma tistax tgħidlu Prim Ministru itlaq. Ġi, minu Simon Busuttil? Kieku pajjiż normali tal minu Simon Busuttil illi jgħid il-Prim Ministru itlaq? Ministru. Wara 36,000. Kulħadd għandu dritt jgħid kollu. Le, iva, le, mhux qed ngħidu għandu dritt. Mhux jgħidu kollu. Ma naqbilx mi għandu dritt. Jiksru liġi għandhom dritt. Jiksru liġi m'għandhom dritt. Għandhom il-libertà jgħak jiksru liġi għandhom il-rekursjonizmu. Jiena li qed ngħid ma naqbilx mal-kap. Issa mhux jitlaq Prim Ministru li ġab 36,000. Għandha ħadd. Inti kont fil-Parlament, Beppe, kellek il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Illi tela wara sena laqqas kellu appoġġ parlamentari. U ħadd titkeċċi Prim Ministru bir-rispett kollu li għandu ħames deputati maġġoranza fil-Parlament. Mela, u l-liġijiet jgħaddu rieħ mill-Parlament. Kif sens loġiku jagħmel? Sisa żammejna ftit sens. Sisa żammejna ftit kalma. Għandha ħal klib qasir. Mhux qed ngħidlek. Laqgħa xej, Beppe, jien qed ngħidlek l-istituzzjonijiet għandhom jagħmlu dak li għandhom jagħmlu. Għandha ħal klib, għandha ħal klib tal-Prim Ministru, kien barra l-Qorti, kien eżatt wara li ħareġ minn Qorti, qiegħed nisimgħu dal-klip u nkomplu diskussjoni. Jiena u Marti llum ġejna biex nagħtu x-xhieda tagħna sabiex innatfu isimna mill-ħmieġ gideb u kalunji li ntqalu fil-konfront tagħna. Derna quddiem il-Maġistrat u tajna l-informazzjoni kolla illi intlabna edna il-verità kolla u nittamaw li dan ix-xogħol mill-qorti jsir fl-iqsar żmien possibbli ħalli kun ikklerjat kif hemm bżonn isimna. F'dan l-istadju mhux ħan ikkumment iktar kummentajt diġà, ħan morru bil-kwiet, aktar tard illum ħajkolli iktar events u wieġeb il-mistoqsijiet. Okej, mela
Sirbaw namlu da, għanna irdu morru għal-break proġitari dal-waqt, 5 minuti, nixtieq namel daqsxej ta' da. Jiena xtaqt, forsi nenfasizza l-punt li f'dal-eżerċizzju kollu, iż-żewġ naħat għandhom ħafna xirbħu u ħafna xitilfu. Ħanibda bik, Ministru, Joseph Muscat irreaġixxa, żmentixxa, talab inkjesta maġistarjali, mar jiddikjara l-affarijiet, kien hemm dikjarazzjoni ta' żmentiti mill-ċermen tal-Pilatus, eċetera, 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 ta' da. Ew, dawn in-iskolla qed jiżmentixxu. Jekk jiġi pruvat l-oppost, jekk jiġi pruvat l-oppost bil-verifikazzjoni ta' dokumenti, għandhom ħafna xitilfu. X'inhi l-analiżi tiegħek fuq il-kwistjoni? L-analiżi politika hija evidenti. Mela l-Prim Ministru żmentixxa u l-mara tiegħu kieċ kembri ħareġ l-isqarijiet opportuni. Et jerfaw pis fin kjesta li għada pendenti. Ovvjament se jġorru l-konsekwenzi politiċi tagħhom. Però, Simon Busuttil, illi f'kas fil-kas tal-Igrant, iddeċida li jendorsja xi ħaġa li ma betixu. Ħankunu fair ukoll miegħu, però endorsja to the full. Fil-kas ta' kieċ kembri bdiju. Jiena nistenna illi jerfa l-istess konsekwenzi politiċi. Għaliex il-kap. Iva, il-kap tal-oppożizzjoni għandu rwol kostituzzjonali. It-tnej għandhom xerfaw l-istejk su Molin. Il-Prim Ministru kien ċar, ma miltiex. X'namlu? Ngħidlu itlaq il-Prim Ministru għax qed jgħidlu Simon Busuttil, jew isem minn għall-President ta' Malta, xi tibda tagħmel President ta' Malta. Fuq gvern elett leġittimament maġġoranza parlamentari. Xi trida tagħmel? Jekk ikun hemm provi irrifjutabbli. X'inhi l-pożizzjoni tal-gvern? Mhux hija evidenti, jiġifieri jekk hemm inkjesta illi se tkun deming fil-konfront tal-Prim Ministru, hemm il-konsegwenzi għall-Prim Ministru. Jekk se jirriżulta, però li ma kien hemm xejn u l-kap tal-oppożizzjoni qabad tutela għandna fuq il-karru ta' din il-blogger biex juhu vantaġġ opportuniżmu politiku, nistenna l-istess konsegwenzi politiċi għalih. Kien hemm daqsxej ta' kien hemm stqarrijiet ta' Simon Busuttil, jiena għandi fiduċja fil-Maġistrat, iżda m'għandix fiduċja fil-Kummissarju. Ma mar illum stess mar quddiem il-Maġistrat. Ma jidirniex li mar fuq l-Grant, jidir li mar fuq it-tieni storja li se niddiskutu iktar tard. Imma qiegħ nitkellmu fuq din il-kwistjoni tal-Grant. Fil-qosor ħafna għandek 2 minuti u nofs. Jekk jinstab li Joseph Muscat gideb, ir-risposta hija ċara. U jekk jinstab li ma kienx hemm provi, x'inhi r-risposta għal Simon Busuttil? X'inhi l-konsekwenza Simon Busuttil? Mela, sejja. Hemm inkjesta għaddejja li bdiet kważi 24 waqsija wara illi ħarġet l-istorja. U rajnija bajnejna x'ġara. Kenna situazzjoni fejna kenna kummissarju tal-Pulizija illi flok meta faqqat l-istorja mar u siġilla l-post. Flok meta faqqat l-istorja mar u arresta li kellu jagħmel. Flok meta faqqat l-istorja mar u għamel l-investigazzjoni tiegħu mar jiekol ferek. U d-għaddu s-sijat, 2, 3, 4, 10 sijat, l-għada, sadan it-tad deħlin u ħeġin n-nis fl-uffiċini tal-Pilatus Bank, joħorġu bil-bagalji, ġob bil-fidejom, minn il-bambini jafxam. Il-Pilatus Bank, għallu li taw il-CCTV kolla. Ija, hu paċenzja, il-CCTV tħarriz l-għak il-bagalji, hu paċenzja, sejfja, jek taħsbu, illi inti ħajġi tal-Pilatus Bank, jew Joseph Muscat, jew Michel Muscat, jew Kitch Cambry, u ħajdulek, Iva vera, allura memx għal fejt investiga. Għaddi jinnu, ħolmu, fil-moment li għammetu, kopa ċensa sejdi. Iri dek tifem, xini, s-mot t-set stejka, u ta' dar, mux għaddi nitkelmu. Akkużi għu għaseri għafna. Iġifiri, meta għanna situazzjoni fej l-inkjesta bdiet, 14 sija wara li faqqat l-istorja. Għanna provani fejn. Mux għaddi vintajin, daħlu uħarġu innis minn dak l-uffiċini bil-bagalji li rajni jom bajnejna. Il-bambi. At what point? Iva, Edward. Scusani, ħanifek sekonda. Inti qed tgħid li kif xkattat l-istorja
fuq il-blog, il-pulizija kellhom jaġixxu. Jiena qed ngħid. Lejna qed tistaqsik, qed tistaqsik. Of course. Mela skuża ta' jiena ħankun jiena ġifieri ma tantx għandi xi ħlowa, xi ħajja ta' ħlowa mal-pulizija, ġifieri. Jiġifieri inti qed tgħid li kull darba li pereżempju Sejfir Balzan jikteb storja, il-pulizija għandhom jaġixxu mill-ewwel. Jiena qed ngħid. Għax jiena nisa' nitfa' stejjer. Jiena qed niftakar kull rispett. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista. Jordna pereżempju l-Kummissarju biex jaġixxi. U jien niftakar kont ħadd ta' kontri u kien għamel li libel Michael Falzon. Jiġifieri il-punt kardinali huwa inti qed tgħid li għandhom ikunu għassa kull darba li jikteb xi ħadd u daw jieħdu azzjoni mill-ewwel. Dak li qed tgħid għax qed isibha dak xi stramba wkoll. Ħanejk sa xi substanti ta' raħed. Lela għax tlib pereżempju fuq ma siġillaw imkien. Eskuzi, ma jien ma nistax nifhem. What's good for the goose is good for the gander, mhux hekk? Twaffqet inkjesta immedjatament bi tliet imħalfin illi liltaw kemm wara. Miltaqaw kemm wara? M'għandix idea, żgur. Żgur li ġewwa. Kemm iltaqaw wara? Żgur li ġewwa. Kemm iltaqaw wara? Iltaqaw jekk se jeżball xi seba' tim wara. Ma m'importax. Seba' tim wara iltaqaw. Bella, jiena ħanam il-punt, ħo paċenza. Jekk jiena issa inċempel l-assa tal-pulizija tal-imġar li hemm nassab qed jonsob, imorru għaxar pulizija u jarrestawh. Li qed jonsob nassab l-imġar. Mbagħad jistgħu jmorru u ma jsibu xejn. Mhux qed ngħid għalik taħt tik eżempju ċar. Jistgħu jmorru tuża dal-eżempju li huwa kompletament żbaljat, ma għax żgur mhux se jaqdu jqumu jmorru għan-nassab. Ma dak argument ieħor. Mela, jekk nagħmel rapport li xi ħadd qed jistaqġo dar, imorru l-pulizija immedjatament. U jaraw hemm x'ħalli jiġu dik id-dar. Ħafna drabi jmorru. Issir allegazzjoni illi hemm ħasir ta' flus f'dan il-bank. Issir allegazzjoni illi hemm sejf f'kamra partikolari fil-kċina ta' dan il-bank partikolari u hemm id-dokumenti. U ma jagħmlux l-ovvju. L-ovvju. Imma ma sejra din diffiċli. Hija din diffiċli biex tifhimha il-pulizija kellu jmorru mill-ewwel. Mod telegrafiku jew ironika. Mod telegrafiku. Għaliex inta avukat? Inta avukat. Il-framework legali tagħna x'żamm il-kap tal-oppożizzjoni jekk kien jaf. Illi jmur għand il-maġistratur. X'żamm lilek milli tmur għand il-pulizija inti biex imorru qabel. Le! Il-Prim Ministru kif sar jaf għamel li kellu jagħmel. Se jkolli mura break biex jkolli mura break biex dan. U l-banek, Beppe, ma jaħdmux bil-bagali. Imorru għal break. Turisti jaħdmu bil-bagali. Imorru għal break pubbliċitarju ibqgħu magħna wara il-break pubbliċitarju. Ibqgħu magħna, ibqgħu magħna. Grazzi tal-li pajtu maħna, il-diskussjoni l-lum ovvjament hija dwar it-tema. It-tema ta' daw l-aħħar ġranet, tmintijim distatejt li meta tkun fi żmien tal-għajt ma tkunx qed tistenna li tinqala xi ħaġa hekk. Għall-inqas jiena kont nistenna li forsi nintefan ikol ċikkulata mhux nikteb stejjer. Qed nitru naw fuq il-kwistjoni u nippruvaw nitkellmu fuq kemm hi serja u kemm hija meħtieġa li jkun hemm ċarezza totali li żgur m'hemmx l-involviment tal-Prim Ministru. Ħan nibda bik u nippruvaw għax hemm xi punti oħrajn li nixtieq naqbad. Dil-kwistjoni ovvjament kellha ċerta piż minħabba l-kwistjoni tal-Panama u kellek il-kwistjoni fejn qabel kellek il-Konrad Mizzju Kejċ Kembri sena ilu. Mbagħad ovvjament ġara dak li ġara kien hemm A fil-medja, kien hemm A fit-triq, kien hemm gar min-nies, kien hemm ċertu xokk. Baqgħet magħna din il-kwistjoni u mbagħad ftiġranet ilu inqalgħu dawn l-affarijiet. U kien hemm jisu r-riċetta perfetta biex in-nies jemnu li din il-ħaġa hija vera. Kien hemm żmentiti hand on heart. Brian Tonna għal li dinja xerf kampi li qatt ma trejdjat. Il-chairman tal-Pilatus Bank għal l-istess ħaġa li l-familja Muscat mhumiex klijenti. Is-CEO l-istess ħaġa. Joseph Muscat mar quddiem il-konferenza ġenerali, mar ukoll f'konferenza stampa hand on heart. Kemm nistgħu nkunu ċerti aħna fil-medja li l-inkjesta maġisterjali għamlet xogħla mod perfett biex imbagħad il-verità tasal
U fl-axar mill-axar kulħadd jieħu dak għandu jieħu, jew ma jieħux. Ara jiena naqsamha fit-tnejn. Hemm il-livell politiku. Il-livell politiku għandek kap tal-Oppożizzjoni li qed jakkuża mingħajr fuq il-kussjoni tal-Prim Ministru l-mara tiegħu. Mingħajr nerġa' nenfasizza ma ġab prova konkreta. Laqas ċirkostanzjali, però ejja ngħidu konkreta xejn. Ma ġab xejn għandek Prim Ministru li qed jgħidlek le. Kategorikament, le, kulħadd serva l-partitu. Biex jgħid xi ħadd xi ħaġek, ma jew trid tkun blajta sal-Gerżuma, jew miġnun, jew kellha ingħatajt informazzjoni ħażina. Jew kellha jkollok titla. Sejfer, saqsi il-Sami Busuttil fuq dik, ma nistax nirrispondi. Jiena meta nallega l-affarijiet ikoll il-prof inkella ma ngħid xejn. Jien personali jekk naħdem, issa hemm il-livell ta' dak li huwa rule of law pajjiż illi l-istituzzjonijiet jaħdmu għandna ġudikatura. Illi l-ġudikatura li lin mill-li nattakkaw għax dal-aħħar anke l-appointments spiċċaw il-Parlament u ngħid huwa ħasra illi nattakkaw il-membri tal-ġudikatura kollha kemm huma għaliex dejjem servewna tajjeb. Kemm l-imħalfin u kemm l-eks imħalfin, nemmen fihom jiena, bħalma nemmen anke fl-inkjesta tiegħek. Nemmen illi mxew sew l-imħalfin hekk nemmen għaliex jien nirrispetta l-istituzzjonijiet. Għanna daw is-sitwazzjonijiet, għanna l-maġistrat illi huwa maġistrat serju, maġistrat il-ħadem illi qed jagħmel xogħlu. Ejja nħalluh jagħmel xogħlu. Però jidher li mhux iħalli għax ovvjament ma tkunx taf, imma jew tkun taf xi ħaġa u jista' jkun li tkun vera mhux vera. Jidher li qed mhux iħalli l-ebda ġebla Il-maġistrat, he is not leaving any stone unturned. Il-bieraħ laqa' rikors illi għamlet l-Oppożizzjoni biex ukoll jitkellem jindaga fuq Kiġ Kembri, lum il-kap tal-Oppożizzjoni. Ħareġ li huwa kuntent. Mela, dak inħalluh jaħdem. Li hu inkwetanti illi jiena sa ġimilu għaliex mal-kap tal-Oppożizzjoni ma Sami Busuttil trid tkun taf fi xi ħadd sa ġimilu qalli li din l-inkjesta hija fażulla. Issa qed jaqbel ma jinkessejna. Nuhu pjaċir li jaqbel ta' Beppe ġveri tifimni xħazin, pero jossa nirrispettaw l-istituzzjonijiet. Jiena x'naħseb jien, jiena naħseb li jekk il-maġistrat se jgħid illi m'hemm xejn fil-konfront tal-Prim Ministru u l-mara tiegħu, il-kap tal-Oppożizzjoni xorta se jibqa' jqaddej b'dik ir-rotta. B'detriment għal dak li ksibna ekonomikament f'pajjiżna. Mela, jibqa' l-fatt li inti kieku tkun f'pożizzjoni ta' maġistrat. Kiku inti Beppe Fagan li ma jidirlix li dikja xoqqa tijak. Dikja xoqqa tijak. Ma ija nejdu l-kont maġistrat. Is-situazzjoni tijak ta' maġistrat huwa li palma taf u palma inti trid tibbaż l-affarijiet mux fuq x'taħseb u de palma ta' ikun hemm każijiet iktar seri. Imma fuq il-fatti. Jekk fatti ma jirriżultawx. Ħareġ nagħmilek minn din il-mistoqsija. Jekk fatti jirriżultaw, jiena laqas dubju m'għandix ir-risposta. Hija bażikament il-bidu mhux il-bidu, it-tmim ta' tmim, it-bidu ta' tmim għall-Prim Ministru bla dubju ta' xejn. Imma jekk ma jirriżultawx. Imbagħad se tkun ir-reazzjoni tiegħek, ħareġ nagħmilek, se tkun ir-reazzjoni tiegħek, ma tkunx falza stikka, ma tkunx waħda li tkun ma tkunx ġebla kbira fuq saqajn il-kap tal-Oppożizzjoni. Sejfir, illum il-kap tal-Oppożizzjoni mar jixed qudiem il-Maġistrat bil-fatti u bil-provi. Fuq il-każ ta' Kiġ Kembri. Paċenzja, fuq il-każ ta' Kiġ Kembri. U meta ċil-kap tal-Oppożizzjoni tkellem fuq il-fatti li għandu fideħ, għalkemm xi ħadd bħal Edward Zambit Lewis probablement ma fehm xejn. Għalkemm. Minix u għed. Nkun attent ħafna, ma rridx indaħlek. Minix u għed. Ma rridx nagħmlek parti mill-klikka tal-ħażin. Jekk ma qalli xejn. Tista' tgħidli nifhem għajli. Jiena ma rridx nortok. Edward, tagħmel ma qal xejn il-kap tal-Oppożizzjoni. Jekk ma nipprova, ma nortokx. Ma tliet minn nies li jafu kollox. U meta jitkellem il-kap tal-Oppożizzjoni, anka mir-reazzjoni tal-Prim Ministru u Kiġ Kembri huma jifmu li l-kap tal-Partit Nazzjonalista mhuwiex qed jifhmu. Minn hemm iridu illum il-kap tal-Oppożizzjoni. Illum il-kap tal-Oppożizzjoni mar quddiem il-Maġistrat. Taħ il-provi u l-inkwiet ta' Joseph Muscat, l-inkwiet ta' Kiġ Kembri, l-inkwiet tal-klikka żgħira ħafna li inti m'intix parti minnha. Li jafu l-verità kollha dwar dan il-każ, jafu illi Sami Busuttil
mhux qed jispara. Jiġifieri inti qed tgħid. U allura jiġifieri qed ngħidlek. Jiena qed ngħid. Jiena qed ngħid, qed ngħid l-affarijiet. Suppost indunajt se sal. Le, ma il-punt kardinali huwa da. Inti qed tgħid lillum sa jinbuġu til ta' provi irrifjutabbli fil-każ tal-ekran dek li tgħidli. Le, jiena importanti ħan nispjegalek. Simon Busuttil, il-lum mar jati il-provi fuq dak li tkellem fuq fil-press conferences li tlet. Dak il-punt tiegħi. U koll fuq l-Grant. Ma fuq l-Grant. U koll fuq l-Grant. Jien ma nistax nifhem. U l-iżball li jagħmel xi ħadd bħal Edward Zammit Lewis huwa li jibqa' jiddefendi t-tlieta ta' Kastilla. Imma jiena meta nistax tiqbax tiddefendi. Inti tgħidli imma l-inkjesta għandek fiduċja fiha, jiena m'għandi ebda dubju illi l-maġistrat will leave no stone unturned. Però din hija bħal dik l-inkjesta fejn ikun hemm serqa tajjeb iċemplulek u jgħidulek hemm il-ħalli li hija ġoddar. Lill-maġistrat iċemplulu erba sigħat wara u l-ħalli ikun ħareb. U l-ħalli ikun ħareb li kellu jista'. U l-maġistrat jasal u jagħmel xogħol. Però jekk ikun wasal tliet sigħat tajt il-maġistrat, il-maġistrat jgħidlek kieku sejjaħ tliet sigħat. Ilu, mhux biss kont nagħmel xogħol tajjeb, kont naqbad li l-ħalli. U allura Edward, u allura l-aġir intenzjonat tal-Prim Ministru għax qal il-Prim Ministru għax kellimu l-lena Malta. Mbagħad kellimu ma nafx fejn. Mbagħad sejjaħ il-Pulizija. Ġifieri il-Prim Ministru sejjaħ il-Pulizija. Il-Kummissarju kellimu. Ħanamel indaħħal skużani klip qasir, ħana indaqs il-klipiet, anzi ċertu nies għandhom iktar ħin u ma mhux noqogħdu niġġu fuq is-sekondi għandi klip tal Joseph Muscat, iktar tagħti konna klip oħra ta' Simon Busuttil. Ħana għaliex kellu xi jgħid u nkomplu diskussjoni. Daw l-allegazzjonijiet saru sena ilu, jien niskanta kif ħadd mill-mezzi tax-xandir ma semmihom is-sena l-oħra. Kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ instennejtu li jiġi jgħid għaliex jien m'għandix nitwemmen u għandu jitwemmen u bil-gidba illi gideb. Minn flok mar qed tangent u issa jisu ma jridx jmissma l-istorja li jivvinta dwari u dwar Marti. Il-sitwazzjoni tal-IIP hija sitwazzjoni fejn hemm regolatur, fejn hemm is-sistemi kollha in place u pratikament impossibbli li jkun hemm xi tip ta' tampering mas-sistema li hija miftuħa, hija trasparenti għall-aħħar. U jien hemmhekk nemmen bisħieħ li l-attentat tal-kap tal-Oppożizzjoni huwa biex jipprova jiġġamja l-ekonomija. Jien mhux ħanħallih illi jiġġamja din l-ekonomija. U allo għandu provi minn Busuttil qed jgħid. Jekk għandu l-provi jmur, irid jiġġor ir-responsabilità wkoll jekk dawn il-provi jinstabu li mhumiex minnhom. Għax intom dejjem tistaqsu bir-raġun x'nagħmel jien u x'ma jagħmilx ieħor. Tajjeb tistaqsu l-kap tal-Oppożizzjoni, issa x'responsabilità ħajku qed jerfa' jekk fost oħrajn kif żgur ħajku qed jiġri hekk għax m'hemm xejn jiġi pruvat li jien m'għandi l-ebda kont, l-ebda kumpanija la jien u laqqas Marti la kenna u laqqas għandna. U dik hija responsabilità kbira li tiġor il-kap tal-Oppożizzjoni. Dawn il-klips huma interessanti kieku għandna ħin nibqgħu għaddejjin bihom għax imbagħad ikun hemm il-battuti tal-ġurnalisti. Battrit iżomm il-bilanċ minn qed jistaqsi mhux qed jistaqsi u jkollok mhux iġih taras. Ħan neġu naqbad fuq dan il-punt. Dak kien il-Prim Ministru l-għada li mbagħad ħarġet l-istorja l-oħra li se nittrattaw fl-ħarbiċċa tal-programm. Fuq ta' Keach Cambry u fuq ta' Brian Tonna, eċetera, eċetera. Dik niġu għalija aktar tard. Hawnhekk il-Prim Ministru ħareġ u ħareġ pjuttost. Mod kategoriku. Kategoriku. Isu. U għandi sensazzjoni li isu rassenjat għal kollox, jiġifieri sens rassenjat jowa. Fument bħal da, ħan nitkellem issa mod holistiku. X'inhi sensazzjoni tal-grupp parlamentari? X'inhi sensazzjoni ta' min qed jaħdem fil-Partit Laburista? Ħan nagħmel l-istess mistoqsija u naħa l-oħra. Is-sensazzjoni hija ta' inkwiet serju, ta' partit li qed jisfronda,
xini sensazzjoni? Ara, aħna sejfja l-ewwel ħaġa, aħna parti mill-kabinet ta' Joseph Muscat, allura għandna fiduċja assoluta fil-Prim Ministru. One. Tu il-grupp parlamentari huwa kompatt wara l-Prim Ministru, però tajjeb illi nifhmu l-loġika li jagħmel l-Onorevoli Fenech Adami qed jgħidilna għandu fiduċja fil-Maġistrat. Però jekk l-iskor ma jiġix eżatt kif jaħsebu, se jgħidilnax miskien ma setax għax laħaq ħarab il-ħallil. Bir-rispett kollu, jew se tieħ fiduċja. Jon kella se toqgħod tagħmel dak li l-avukat aħna ngħidulu kafejat, ħalli kollok tieqa minn fejn toħroġ jekk tiġik l-inkjesta kontra. U jiena ngħidlek minn issa qed nanticipa se jiġri niddikjara kellek fil-programm. Se jkun hemm inkjesta li mhux se toġobkom sewwa u se tgħidu isma' madam miskin ma kellux il-provi l-oħor talaq bil-bagalja, hekk ġejja l-istorja u se tibqgħu timminaw il-mod kif ngħixu il-benefiċċji ekonomiċi li għamilna u l-ġejjieni ta' wliedna. U di mhijiex politika responsabbli. Qabel ma ndur fuq Beppe Fenech, qabel ma ndur fuq Beppe Fenech Adami. Staqsejtek mistoqsija daqsxejn iktar preċiża fuq l-atmosfera, l-ambjent fil-fehdan il-Parti Laburista, il-da. X'inhu s-sentiment bħalissa fid-daw ta' kollu? Hemm ovvjament, se niġu għalija iktar tardi fl-aħħar tal-programm. Hemm ovvjament toma diġà dal-programm qed ixhom, qed inxhomu r-riħa ta' elezzjoni. X'inhu s-sentiment? X'inhu s-sentiment? Ara, elezzjoni tiġi meta tiġi dik hija prerogativa kostituzzjonali. Tkun avukat issa. Le, li kull Prim Ministru anka qabel Joseph Muscat dejjem għamilha fl-interess tal-pajjiż. U hekk se jagħmel Joseph Muscat. L-istorja jekk dejqitni, mhux ovvja li dejqitni l-istorja, mhux ovvja li jkun hemm reazzjonijiet tiegħu. U uman, però rridu ngħidu li dan huwa gvern li għadu kemm għala collective agreement ma' ċivil. Illi ftehmna biex nollu l-minimum wage, illi għandu records turistiċi fil-pajjiż, illi jgħin il-min għandu disabilità. Illi tellajn għal-pensjoni, dawk irridu ngħidulhom Beppe wkoll. Jiġifieri inti naf illi meta nisimgħek titkellem ma tantx tfaħħarna u l-irwol tal-oppożizzjoni li tikkritika wkoll m'għandix problema. Forsi tikkritika żejn. Però rridu ngħidu. In-nies ma ġara xejn ma rridu nkunu level headed. In-nies jiena meta mmur home visits għand in-nies jgħidu li wkoll fuq l-opportunitajiet tulidhom. Illum għandna rekord ta' xogħol u rekord ta' nuqqas ta' qatt. Jiena ovvjament palma inti tiddikjara x'huma li inti m'intix beċċu li inti daw jiena hekk u hekk. Hemm element partikolari f'din l-istorja kollha li hemm dipendenza issa tajjeb jew ħażin fuq il-kummenti jew id-direzzjoni jew l-aġenda ta' blogger. Kemm hu riskjuż issa ejja nkunu daqsxejn oġġettivi għall-mument jismu mhux m'għandniex il-kamera għażl il-kamera. Kemm hu riskjuż li tpoġġi l-bajt kollha ġie qofa waħda. Qed titkellmu fuq persuna li ejja nitkellmu ċar. Tista' ġibha żewġ f'każ wieħed u tista' ġibha il-bot ħafna millek f'każijiet oħra. Ġifieri minn tomx qed tirriskjaw iż-żejjed li tpoġġu l-bajt kollha ġie qofa waħda. Jena, nix kħiċa tal-riskju, jisġu li di ta' analizza situazzjoni u ta' u you take stock of the situation. Dina il-blogger li hija Daphne Caruana Galizia hija il-persuna li sena ilu ħarġet bl-istorja tal-Panama Papers. Dakinhar sena ilu żebil ħuha, għalu li mhux minnu, Konrad Mizzi, Keach Cambry, il-Prim Ministru qalu li qiegħda tivvinta, ma tfaqqat l-istorja u ilna sena. Jien m'għandix it-tifel tiegħi jaħdem l-ICIJ. Però tifhem inti imma tiftakar il-pozz kollox fil-da u jiena però inti tifhem u jiena ma nżax affarijiet jiena ma nżax affarijiet mistruqin ukoll. Imma jiena ma rridx tidħol fil-kwistjoni tal-battibek bejnek u bejna. Battibek bejn il-verità u l-gideb, skużi, battibek u l-kriminalità. Mela, bħala fatt, Joseph Muscat, Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Keach Cambry, meta ħarġet l-istorja sena ilu taf x'qalu, din hija storja ta' xi ħadd li tilef tender u jridu jpattu ilu. Dik id-difiża meta faqqat l-istorja tal-Panama Papers. Inna sena, l-istorja tal-Panama, insija l-istorja tal-Panama, will not go away. Talaq toqba jinfetħu tnejn, talaq tnejn
jinfetħu ta' suppost tal-limtu għadin il-lezzjoni. U għalek ma jgħamil sens, sejfjer, għalek ma jgħamil sens li l-Prim Ministru fil dawn iż-żewġ minnis ma tajri l-om rasu. Dak u argument. Dak u argument. Dak u argument. L-ewwel mistoqsija li għamilt. Sejt fejn ħappoġġu l-bajt. L-ewwel mistoqsija li għamilt f'dan il-programm. F'dan il-programm kien preżent proprju lill-Ministru li din hija tista' tgħid ir-radiċi l-effett ta' ġara ta' Salajlu. Rigward il-responsabilità politika. Jiena l-mistoqsija tiegħi hija di. Il-mistoqsija tiegħi hija di. Inti ma taħsibx li hija riskjuża, inti qed tgħidli mhix riskjuża. Jiena ngħid li mhux minnu dak li qed tgħid mhux mhix riskjuża, qed tgħidlek. Domanda sa ħanodu tkunu petti. Mela, inti qed tgħidli hija riskjuża. Le, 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 dwejn qed tgħid mhux inti saqsejti. U huwa jagħmel sens ħan nuża l-metafora li użajt int mhux pjaċevoli illi mpoġġu l-bajt f'basket wieħed u r-risposta tiegħek tiegħi hija. Aħna maħniex nimpoġġu l-bajt tat-tiġiġ f'basket wieħed. Tantu hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista 48 se jgħidu, mar għamel press conference, ħareġ b'informazzjoni ta' storja li għad titkber, Edward, ta' storja għad titkber, u toqgħodx toħroġ għolqok għal min jibgħa ta' kawk. Storja laqgħa sir fuq il-Prim Ministru jibgħa x'ma Edward, ma tistax, Edward, ma tistax. Il-Prim Ministru għadu jgħid jiena għandi. Dejjem student in-nies li rid jien. U dejjem kelli xi ngħid meta l-partiti jkunu. Praktikament dejjem ġejt jisklifna. L-ewwel l-unikura darba li kellna problema l-ewwel programm fej ovvjament kien hemm battibek fuqax il-partit xi partit diċida. Ma li minn dak kollu. Jiena rispondejtni, ċar, m'għandix problema fuq hekk. Ejja ndur fuq punti ieħor żgħir jekk ma jimpurtax. F'dal eżerċizzju kollu, qed nitkellmu dwar it-tema u l-allegazzjonijiet serji li tisiru. U jista' tinsew l-affarijiet l-oħra li tisiru fil-pajjiż. U jiena qed ngħid li da qed ikollu mhux jien biss qed ngħidu naħseb qed jgħidu ħafna nies. Li da qed ikollu effett dirett fuq l-andament il-confidence dak li ngħidulu fl-ekonomija confidence. Jiġifieri jidher diġà li f'dawn l-aħħar tmien tiegħi hemm is-sensazzjoni li dawn l-affarijiet tiġġellu n-nies joqogħdu lura u meta n-nies joqogħdu lura il-konsum jibda jonqos, jibda jmur lura u jkun hemm l-effetti fuq l-ekonomija. Din hija realtà, din hija ħrafa, din hija qed nimmaġinawha x'inhi r-realtà. Mhux evidenti sejfier, jiġifieri għandna kap tal-oppożizzjoni dan li kellu kull opportunità. Issa llum il-kollega qed jgħidilna li mar bil-prof issa naraw x'inhu huma. Illu tmien tiem jgħid kontra allegazzjoni serjissima kontra l-Prim Ministru Martu. U ma ġabx Shredder biex ngħidha. Shredder, no, no. Mhux qed nevitaħ, irrispondajt. Irrispondejt fuq Kinch Cambridge ħan għajdlek Kinch Cambridge xed nhar is-sit quddiem il-maġistrat inkwirenti ħarec għarrija u lest disponibbli li jkompli jxed. Il-Prim Ministru u l-mara tiegħu tmien tiem ilu saret allegazzjoni mill-kap tal-Oppożizzjoni. Għaw qegħdin kif jgħidilnu fil-politika mhux il-qorti. U jiena nilgħab it-tnejn, mhix problema. Però fil-politika min jagħmel daw it-tip ta' allegazzjonijiet biex jitwemmen irid jipprova. Għad-domanda tiegħek. Mhux ovvja li l-pajjiż tfajnih bir-rispett kollu hija tal-mistħija illi għandna pajjiż ser daqshekk tajjeb. Ma x'tistenna. In-nies qed igawdu mill-benefiċċji tal-ekonomija ta' records illi qed nagħmlu f'kull qasam. U mbagħad nitfgħuh f'dan l-istat. Ħalli ħan serraħlek rasek l-istituzzjonijiet jaħdem. Kif tissuġġerixxi kif intom kontu fl-oppożizzjoni għall-argument u jkun hemm sitwazzjoni bħal di. Issa ma nimmaġinax li tkunu ifimni ħan nuża kelma da fis-sodda ma' Karawana Galizja, imma lil minn dak kollu. Inti kieku kellek kont fl-oppożizzjoni u kienet sitwazzjoni bħal di. U l-ekonomija sejra tajba. Kif taġixxi f'sitwazzjoni bħal di? Kieku nkun fl-oppożizzjoni jien biex nallega daw l-affarijiet seri. Fuq il-Prim Ministru u l-mara tiegħu u biex u wieġbek fuq Kinch Cambridge naħa l-oħra għaliex daw huma two separate issues. Il-Prim Ministru jaqbes għalih. Kif irriżultaw? Il-Prim Ministru bil-forsi jaqbes għalih. Għaliex huwa ċ-chief of staff tiegħu. Palma jien għandi fiduċja fiċ-chief of staff tiegħi. Jiġifieri dik hija ċara m'hemmx. Mhux għax ma jistax ineħħi. Mhux se noqogħdu niddubitaw. Però
inħalli l-istituzzjonijiet jaħdmu, però ma naħdimx biex iwaqqaf pajjiż illi tant sejjer tajjeb u jiena Ministru tat-Turiżmu l-operaturi li huma l-maġġor parti nazzjonalisti qed igawdu minn dal ġid u gburi illi jgawdu mill-ġid illi qed noħolqu. Mela jiena nifhem palma nifhem il-bżonn li ġurnalisti jesponu l-verità. Jesponu l-verità u nifhem ukoll li l-politiċi ikunu ta' assisa mod speċjalment tkun fl-oppożizzjoni. Kif issib dak il-bilanċ pala deputat parlamentari tal-oppożizzjoni, pala persuna li flimkien ma' Mario De Marco u Sarmin Busuttil tarrappreżentaw it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Kif issib dak il-bilanċ? Li f'mumenti bħal daw, mumenti bħal daw, fejn da mhux suġġett anke u suġġett li anke għandu riperkussjonijiet fuq l-andament ta' servizzi finanzjari. Kif issib dal-bilanċ? Li dak li qed tgħidu ma jagħmilx ħsara irreversibbli lil pajjiż. Għax intom tgħidu il-gvern qed jagħmel ħsara, ma realistikament id-diskussjoni kollha qed tagħmel ħsara, iktar ma nitkellmu jekk nikbu storja aħna tmur ukoll l-internet, digital. Ġifieri kif qed issib konxu minnha di? Żgur li konxu u nifhem li għandna responsabilità kbira ħafna. Jiena meta kellimni xi ħadd dal-għodu u jgħid li l-ħsara kbira li tassir fil-qasam tas-servizzi finanzjarji il-ħsara li jgħid lek hemm banek semmi l-Bank Amerikan, tajjeb, u qed jgħid illi dawn il-Bank Amerikan dal-bank mhux. Dak aħna qed nagħmlu ħsara ġbiri. Kellimni xi ħadd qalli fuq Bank Amerikan illi qegħdin jibdew jikkwestjonjaw dawn it-tranzazzjonijiet kollha li ġejjin minn żgur li qed issir ħsara kbira. Però l-mistoqsija huwa min qed jagħmel il-ħsara? Qed jagħmel il-ħsara il-Prim Ministru illi għandu dejjem in-nies bil-kumpaniji fil-Panama u hemm it-tielet waħda li twaffqet u l-indizzji hija li huwa tiegħu, min qed jagħmel il-ħsara? Min għamil daw l-affarijiet, jew min qabdu, min il-rapport taħt, jew min għamil il-ħażin. Qed tkun simplistiku, fatt! Ejja ma jkunx fil-kontroversja ta' tielet kumpanija. Ejja ma jkunx fil-konferenza fil-kontroversja ta' tielet kumpanija. Biss daw qed jagħmlu ħsara. Daw qed jagħmlu ħsara. Ma jagħmel sens. U min jgħid li għandu sorsi mill-MFSA illi jekxfu il-klijenti li nuru sfiduċja fl-MFSA. Daw kimma. Il-messaġġ. Illi jkun hemm investigazzjonijiet. Beppe, ġveri, għas nistenni għamilnek illi tajde daw l-affarijiet. Kem bax jissemmi l-MFSA? Ja, ma s-semmi. Għedin nitkellem. Ċita attakkata l-MFSA? Nitkellem, xo paċenzja. Ma nafx, ma taqromx kolla mela l-affarijiet, taqra. Li joġbu kinti. Jina etnajdek, illi il-kumpaniji ta' Kiċ Kembri u kolla l-Bizzi. U Igrand li l-istoria hija li hija tal familja Muscat mhumiex kumpaniji li twafqu Malta bl-MFSA, huma kumpaniji li twafqu il-Panama, l-iktar pajjiż maħmuġ fid-dinja. U allura meta jkollok l-iktar tliet min-nies importanti implikati f'dik l-istorja, bil-fors, awtomatikament, daw mhumiex nies kwalunkwe, Edward. Seta kien hemm ma' xi 1000 Malti illi kellu kumpanija l-Panama. Però meta jkollok nies fil-poter li għandhom kumpanija l-Panama, dawk itiru wara żewġ minuti. Zammejna diskussjoni deċenti. Però inti qed tgħid li allura ġifieri il-każ li hemm msemmi inti tal-Baltimore fiduċi. Li lin, ta' xina nemmen il-kors ħatiha u nemmen id-deċiżjonijiet li jittieħdu. Dak ma' miex ħsara illi nattakkaw il-MFSA aħna. U ġiet attakkata, Beppe. Tgħidlix. Ġiet attakkata l-MFSA. Illi ngħidu li sorsi mill-MFSA qed jagħtu l-informazzjoni. Nafu x'qed nagħmlu da. Illi l-MFSA jiġu mela l-investituri minn barra u ma komdi li jmorru l-MFSA u jaraw l-affarijiet tagħhom fuq l-internet, jew jaraw l-affarijiet tagħhom f'kontroversa politika. Jiġifieri iva. Ħan kun oġġettiv, l-istorja kollha, però anka il-Partit Nazzjonalista qed jiġi jaqgħu mill-ġid tal-pajjiż u moħħu biss f'opportuniżmu politiku. Ibqgħu magħna f'nofs din kontroversja xorta waħda għandna spazju għal ktieb tal-ġimgħa se nipprovu nippromovu l-ktieb tal-ġimgħa bħal kull ġimgħa. Ibqgħu magħna wara l-abarijiet id-diskussjoni qed titkompla. Issa fit-tmien edizzjoni tiegħu, il-ktieb The Story of Malta jiddeskrivi l-ġrajiet li għaddit minnhom Malta. Gżira li għalkemm żgħira kellha impatt qawwi kemm fl-istorja Mediterranja kif ukoll Ewropea.
Dan il-ktieb joħodna fuq mawra mit-tempi neolitiċi sa perjodu medjevali, iżmin taħt il-kavalliri kif ukoll it-twelid sa Repubblika Indipendenti ta' Malta. Miktub minn Brian Blue, dan il-ktieb jinsab għall-beħ fil-ħwienet tewlenin u għad-distribwit minn BDL. Grazzi tal-ibqajtu magħna, infakkarkom id-diskussjoni tal-ġurnata hija il-kwistjoni tal-famuża e-grant, il-famuża wkoll sem tal- tista' tgħid l-allegazzjonijiet fil-konfront tal-Prim Ministru, il-mara tal-Prim Ministru, il-Chief of Staff u żmentiti ovvjament u dak kollu marbut ma' dawn il-kontroversji. Jiena xtaqt inkompli diskussjoni sa fuq l-aħħar tista' tgħid situazzjoni, l-aħħar allegazzjonijiet. U nitlob ir-reġija turini tista' tgħid klip ta' Simon Busuttil fuq l-aħħar allegazzjoni li saret. Huwa ċar illi hawn għandna każ ta' reat kriminali fosthom korruzzjoni u ħasil ta' flus. Ir-reat ta' ħasil ta' flus waħdu iġi pena ta' ħabs ta' 18 il sena. Nistenna li Keith Schembri jiġi arrestat immedjatament il-lejla stess, interrogat u mressaq il-qorti bl-akkużi ta' reati kriminali fosthom ħasil ta' flus u korruzzjoni. It-tielet, il-Prim Ministru nnifsu għandu jiġi interrogat dwar il-possibilità illi huwa stess se ta' kien kompliċi f'dawn ir-reati billi jew għala għajnejh għalihom jew kella sa ħansitra seta' gawda minnhom ukoll. Ministru, m'għandix għalfejn irrepeti dal-kliem. Il-kliem kienu pjuttost ċari, ibsin, konferenza stampa li saret fil- jumejn ilu? Tmien jew nofs, jekk ma sejżball. Kien hemm deputati, kandidati tal-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil sa ħansitra mhux biss għalli għandu l-provi ta' dan każ partikolari fej qed jallega li sar tixħim lil Keith Schembri, iżda kif ukoll talab li jiġi arrestat. Fidejk, kif tirrispondi? Eħra, hawnhekk għandek kredibilità ta' Simon Busuttil, da' ilu sejr biha, ilu sejr sena. Ġifieri aħna stennejna b'ansjetà għal din il-konferenza stampa għalilna l-Prim Ministru jiġi interrogat. Il-Prim Ministru meta għamel il-konferenza stampa kien diġà mar jinqabel quddiem il-Maġistrat inkwirenti fejn taxxieda u taxxieda kollha. Li jiġi arrestat. Simon Busuttil, ġifieri Simon Busuttil jekk ikun Prim Ministru da, jibda jarrestan in-nies hu. Għax da, ġaġen ġuri, ġifieri da. Permettili, i-proċessaħ, u waslu għal-ġudizzju. Ġifieri di, x-demokrazija jemmen fija Simon Busuttil, hemm l-entitajiet daqalilna u rridu ngħidu. F'dik il-konferenza stampa sejfier, reġa' għat-tieni darba wara Xarabank, dik kienet jumejn ilu, ġifieri kienet it-tlieta. Xarabank kien il-ġimgħa. Laf Xarabank, laf il-perjodu transitorju sa nhar it-tlieta. Laqqas it-tlieta ma produċa biċċa evidenza. Issa għalilna sejjer quddiem il-Maġistrat inkwirenti. Però oġi li għajdinnax tittifmu dan il-moħħ huwa pjuttost konfużjonali. Ġieli għajdinna għaw mhux qegħdin fit-terren legali, qegħdin fit-terren politiku. U allura niġġudikaw politikament. Issa qabżinna mit-terren minn Xarabank li għallu għaw politika nagħmlu, inqabes issa għat-terren politiku. Apparti hekk f'Xarabank stess għallu isma' di tal-E Grant illi hija allegazzjoni serja naqbel miegħek, fl-istess programm mhux se nsaqsi għalilek għax m'għattix inti, għala ma nippretendix li taqbeż għalih, għax għal redikolaġni. Għal isma' dieta Michel Muscat ta' sinra Michel Muscat u l-Prim Ministru hija sekondarja kważi l-E Grant illum. Il-ħadd ħareġ in-nies fit-toroq fuq l-E Grant. Imma x'konsistenza hi? Jekk għandek il-provi, ġibhom,
aħna ċara l-pożizzjoni tagħna, iktar minn hekk ma nistgħux ngħidu, aħna qed ngħidu illi m'hemm xejn. Mhux vera, ilu sena għaddej, għandek kap tal-oppożizzjoni li qiegħed daru mal-ħajt u jasal jagħmel kollox biex jipprova jiena ngħid nerġa' nagħmel enfasi. Jipprova jirbaħ l-elezzjoni. Okay, mela, l-akkuża biex telespetturi kienet l-akkuża kienet li kien hemm kumpanija, kien hemm tranzazzjoni, skużi, biex inkun ċar, bej Brian Tonna u Keach Cambry u li di tranzazzjoni kienet parti minn ħlas għal ċittadini ġodda tal-IAP scheme. Hemmhekk naħseb li dini kienet it-tir tal hija l-allegazzjoni. L-allegazzjoni li saret mill-kapitol oppożizzjoni. Ir-risposta għal di kienet li Keach Cambry ħareġ jgħid li u kien sellef 100,000 lil Brian Tonna fl-2012, kien hemm każ ta' separazzjoni ta' Brian Tonna u sada self, u li Brian Tonna ħallas lura. U is-sitwazzjoni llum li Simon Busuttil mar quddiem il-Maġistrat, għamel rikors il-bieraħ, mar quddiem il-Maġistrat, illum mar quddiem il-Maġistrat, ħareġ indirizz għall-press, għallhom li jiena għaddejt il-provi kollha lill-Maġistrat, il-midja għalilha jiena l-provi għaddejthom ma nħoss li għandi niżvela dal-affarijiet biex nirrispetta s-sors. F'idejk. Naġa Edward, f'pajjiż normali ikollok qiegħed fejn hekk għadha mill-Prim Ministru, jkun hemm każ ta' korruzzjoni kontra l-Prim Mħallef, jiġi arrestat immedjatament u jitressa l-qorti. F'pajjiż normali ikollok Lawrence Gonzalez. Kien hemm il-profi dik l-istess ġibieri pajjiż. Kien hemm recordings. Edward, m'hix l-istess. Ma rridx ninterrompi, però dik kien hemm profi ċar exnija jiena u inti bħala avukat. Edward, dinha ikbar. Ekko, mhix l-istess. F'pajjiż normali jkollok Lawrence Gonzi u kien hemm allegazzjoni, kemm storja fil-Malta Today fuq il-kwistjoni tal-skandlu taż-żejt kif nafu, jiġu arrestati n-nies jitresqu l-qorti. F'pajjiż mhux normali. Wara li ħarġet l-istorja fil-Malta Today. F'pajjiż il-tajt mal-assistent Michael Kassar dak kien l-istess u għaddejtlu il-karti kollha li kienu pubbliċi. Le, u għadek ma tafx kemm ġejt Majjar għax f'pajjiż normali ikollok Prim Ministru Joseph Muscat illi ma jdumx minuta Prim Ministru meta jiskopli li hemm u żewġ ministri li huma viċin tiegħu qegħdin jixtru jiġu investigati. Hekk jiġri f'pajjiż normali pajjiż Ewropew. Insija, sejfja. Inti tistenna li jirreżenja meta ikollok. Ma x'in id-differenza? Fuq allegazzjoni qiegħ Ministru. Fuq bagali. Jiena qed niklerja il-Prim Ministru. Mhux persuna kwalunkwe. Jiena qed nifhem kompletament. Sprovi, skuġi, inti semmejt il-każ. Inti semmejt il-każ. Skuża niġu għall-każ jekk trid titkellmu fuq dettalji tal-każ ta' dan. Jiena anzi nixtieq li titkellmu fuq dettalji għall-telespettatur. Semmejt il-każ ta' żejt. Jiena tajt il-karti dwar x'qal George Farrugia. Tajthom il-pulizija. Jiena ma qatx nallega u nivvinta u tajthom u qassamthom u jien il-pulizija meta ġew l-uffiċċju jiena qed tilhom. Il-pulizija ħadmu tresqu l-qorti. Le, il-persuna saru dibattitu fuq ukoll. Dirett minn tisemmejt. Skużi Ministru, dirett id-depek ingħata maħfra. Imma inse George Farrugia ingħata maħfra. But at the end of the day, il-punt huwa li jien tajt il-karti u qassamthom daw mal-arrejja ma' kulħadd u light medalji għalija di, minn kullħat. Imma l-lim minn da kollu, jie ma kxifx il-sors. Il-polizija tal-bun il-sors, jittallu jimu senti kom il-sors. Jie biex jini, ġviri il-dokumenti. Għaxem il-profi, ma jistaw xieġu l-inna pala ġurnalisti. Il-differenza ija, illi għanna polizija, illi flok edin jinvestigaw, immaġa l-istoria għala sejfie. U flok għanna polizija edin jinvestigaw, għanna polizija, li għanna komissar tal-polizija, li mur li kol fenek. Kom sena d-dejjem. Ġabuħ dal-pajis. Iġi għandek l-allegazzjoni, pal maġġi għamil l-allegazzjoni jieti għamil storja jenti. U l-polizija investigaw. Dan il-kas. Kien hemm komissarju li għamlu affarijiet wara. Ejja ngħidu, Edward, ejja ngħidu, saru 10,000 żball.
xandu xas. Allora, ma lex xas, jene t-sassi. Mela, mela, indiċenza, f-pajis normali. Għalfejn il-provi, ma jistawx jiġu f-pajis. F-pajis. Ti jomlom il-provi. Mxek kamel, mxek kamel. Il-kap tal-parti, dal-ogħu. Issa naraw. Għamel satej. Għedde, fil-nifs minnom tajli ressa il-provi. Meta najlek ressa il-provi tajli ressa naraw. Dolodu il-kaptan, xinti għamil ta' simplistika ħafna, Rivi. Parallek xej, l-istoria kif ħarġet sissa tal-tixħim fil-kas tal-korruzzjoni fil-kas tal-beħ ta' ċittadinanza. Mela għandek situazzjoni frejn Brian Todna kellu kumpanija moħbija il-British Virgin Islands. Jisima Willerby. Jisima Willerby. Din il-kumpanija moħbija u kieku ma kienux il-Panama Papers qatt ma konna nkunu nafu li hija ta' Brian Todna. Il-kumpanija Willerby mhijiex kumpanija illi tiffunzjona taħdem għandha liċenzja biex tbih il-passaporti. Bella, il-din il-kumpanija ma kellha qatt tirċievi flus ġejjin. Issa ħana mill-argument. Għall-maġġoranza tal-kumpaniji Malta, tal-Ministru, ħajjispiċċa ministru. Eluf ta' kumpaniji li taf bihom inti. Dr. Zamet Lewis, ħajjispiċċa tiegħu l-klassi rispondi. Eli m'għandhom xejn Malta, x'għandha xi ħaġa tagħmel ħsara kbira lill-pajjiż. Terġa' jiena qed nagħmel ħsara. Ara ma tagħmilx dak l-argument x'inti qed tgħid. Jiena qed nagħmel ħsara. Edward, Edward, titdefendix lill-Keach Cambridge. Jiena kulħadd jagħmel hekk. Issa kumpanija u sieħbek now il-buttiġi ċikluna fuq it-television wara storja tal-Malta Today. Għaliex fija billi namministra kumpaniji ta' Dos Santos li hija t-tifla tal-President tal-Angola. Forsi x'qed jgħid. X'qed jgħid? Iġifieri daw hawn kumpaniji ħafna minnhom inti qed tagħmel ħsara lis-servizzi finanzjarji tagħna. Bħalissa daw kollha li jaħdmu fis-servizzi finanzjarji, nassigurak qegħdin jinkwetaw, jisimgħuk. Tlet russin, ta' minn tlieta ta' il-bambini għafxie, il-bambini għasu ma' stess ma' jafu kenser u sejjer, jiddu għodu jgħu. Ta' maħħom ta' russi għafu. Daw il-tlet russi. Minn sera, skuzi. Minn sera, mux għan differ. Ta' maħħom. Skuzi, skuzi. Ta' maħħom. Għajdi. Daw il-provi. Tlet russi, da' sigurak. Ta' maħħom. Il-ka. Lele. Il-lawn oriġinali qed jgħid li għamel Keach Cambry. Li għal Keach Cambry. U di qed tgħid li qed jitgidbaw inti? Tell it to the Marines. Il-Keach Cambry ma jemnu ħadd. U jekk Keach Cambry issa irid iġib il-prova li selef il-flus lil kumpanija f'xi żmien meta l-kumpanija laqqas biss kienet ta' teżisti. Irid jgħidilna li Keach Cambry ta' jomlu daw probabbilment cash. La jgħid laqqas kienet teżisti fit 2012. Laqqas kienet teżisti. Ma tħawwa ta' ma tħawwa. L-affarijiet
ministru, l-affarijiet, ministru, għanistaqsik li mis-soqsi. L-affarijiet, huma aktar ċari. Mela, Dr. Fenakadami, Beppe Fenakadami, għal li kiċ kemm irid tiġi pil-provi li data lawn lil-Brian Tonna fl-2012, issa, ejja nerġgħu niġu għall-argument oriġinali li kellna fil-bidu tal-programm. Dija kwestjoni da, jekk kiċ kemm ma jġibx il-provi ta' 2012. Ġifieri, x'inhi l-sitwazzjoni? Ara sejfja, jiena ma xtaqx nidħol. Spera ma jgħidx il-Ministru Chris Cardo għandux iskrittura malajr bħalma kellna. Permettili, issa tagħmel kafe. Issa kienx kellek ma tiġix ċirtix. Mela, iskrittura. Ara, dan ħankellmek mod skaċċanti. Once again, transazzjoni ta' mit-telf jura titilek. Ejja nkunu oġġettivi, Mela, l-Brian Tonna. Kellu separazzjoni personali, għax ġa fil-public domain. Naqblu, wieħed. Lejek, ma ta' fiex. Frankament ma jinteressani. Il-Marija, ma rax investigazzjoni għamil, tlaqqa staf di, ġiviri. Permettili. Kiċ Kembri tal-verżjoni tiegħu. Qed jgħid li transazzjoni kienet fi 2012. L-Individual Investor Program. Huwa fi 2014. Ġifieri, the transaction kif seta' kien hemm daw ir-Russi bil-passaporti meta skema ħarġet sentewa. Però permettilna għax ma issa inti tridni. Nemmen lilek kull sar minn Bush. Skembri saret fi 2012, mhux il-flus tal-Russi. Kif jista' jkun? Allora kif jista' jkun? Skembri qed jikdem. Bir-rispett kollu. Bir-rispett kollu. Inti tridna nemmnu lilek. Nemmnu lilek, le maqleb xejn. Inti ġibt il-prova li għandha ġodda. Nemnu li la kull sajmu bużuti. U ma rannu xalatiju. U jiena sajmu bużuti il ma nemnux. Xax provi ma ġabx. Bix forsi. Not making sense. Ma nemnux. Sajmu bużuti. Jiena nemmen. Jiena nemmen. Tutela ma jamil sens. Ministru, ministru, Beppe Fenakadami, jiena nemmen li għambarra, il-nis għet jitħawdu wahda sow. Il-punt kardinali huwa li rtiġi provat li verament kienem lawn ta' fl-2012. Tieni sekonda, tieni sekonda fl-2012. Rtiġi provat li għaddow dawk il-mittel fi ura u kif għaddow. Rtiġi provat li jemmena tħalsu l-ura il-flus l-kiċ kembri. Separazzjoni. Għana mill-ek mis-sossi. Il-magistrat inkwerenti. Ovvjament, da kollu. Mux għalek kem il-magistrat inkwerenti. Għan nistaqsik mis-sossi johra. Antipatka kemmi, antipatka nistaqsi jemma. L-argument principali huwa da. Kiċ kembri jeti argumenta li di kienet ċaħġa bejnu qabel ma sar chief of staff. Umbat il-ħas sar wara. Ma jpoġġix il-fatt li Kiċ Kembri kien persuna li ġej mill-kamp ta' negozju, li kien persuna li kellu negozju. Ma jpoġġix ċertu peace fuq il-Prim Ministru, ma jpoġġix il-Prim Ministru sitwazzjoni diffiċli, ġifieri inti mhux qed tara fil-fatt li għandek persuna li ġej mid-dinja ta' negozju u jidħol fiċ-ċifu sa, dik ma tarix bħala realtà. Ħan wieġbek sejfi. Mela, Kiċ Kembri kien fin-negozju. Ħass salvagwardi kollha meta laħaq chief of staff biex ma jkollix konflitt ta' interess. L-allegazzjoni li għandna qudiemna le hemm nkunu seri meta nargumentaw s'issar nexxielna Beppe tal-programm inkunu seri. Illum ħass salvagwardi l-allegazzjoni li qed tagħmel int laqas għandha x'taqsam man-negozju biex iwieġeb il-Sejvier. Illi kellu Kiċ Kembri pre-March 2013. Bl-istess argument, Simon Busuttil ir-reżenja minn tliet kumpaniji. Fl-ewwel, le permettili, ma mhux l-istess, imma kif ma toġbox tibda ċaqlara. Gerfex taħlit. Għax xejn fl-ewwel tal-2013, ir-reżenja minn tliet kumpaniji daw. Ir-reżenja minn direttur għax għadu jaqtal frott bħala shareholder. Imma erhila dik imbagħad naraw għall-quddiem. Mela, tliet kumpaniji li xogħolhom, waħda minnhom fil-waste management, ma nafx kompetenza għandu Simon Busuttil. Għaw għafek sekonda. Li jgħetnejlek, il-risposta ħantijelek blant, ma nix nitilfu nies. Illi għax ikollhom ikunu fil-negozju, ma jistgħux jaqdu fil-bej. Intom stess fl-amministrazzjonijiet tagħkom, nagħmellek lista ta' nies. Emminnom ħanku ġar li ħawdu bil-kbir u spiċċaw il-qorti li kienu fil-negozju u appuntajtu għom chairpersons l-għawle. U emminnom, pero, Beppe, kienu tajbin. Allora, dawk se najdu l-għom għax kont fil-negozju, ma tistax tkun ċer, ma eksen it-kelma. Ma nishtaqt billi fadlin naftit ħin, xtaqt namillek l-ħar mistoqsija. Prova daħħal l-affarijiet li tixtieq tagħmel.
Mela, għadin f-diskussjoni. Ema fuq l-imħuħ tal-nies, emmi xju partikolari. Kulħat jitkellem dwar elezzjoni, kulħat jitkellem dwar il-fatt li l-pajis imur elezzjoni. Dr. Zammit Lewis għalli prerogativita permessu dikna fuqa, emma emm u kol situazzjoni ta' elezzjoni. Jil mistoqsija li l-ek u kol li jinti ovvjament jiet fit-reġija, fil-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, jista' jkun u jista' ma jkunx. Jista' jkun li fil-ġranet li għoddi li ġejjin titħabbar l-elezzjoni, jista' jkun li ma titħabbarx. Jekk titħabbar imma il-Partit Nazzjonalista, kif iħares lejn din l-elezzjoni? U għandu qalbu qawwija li lest għal din il-kampanja? Għan forsi jekk għandi l-elezzjoni. Għanna 5 minuti nalqhom daw. Jekk tiri ftit ħin. Ma ftit min kumpanija fil-BVI, ġifiri kumpanija moħbija ta' Brian Tonna, u dawn il-flus kienu parti minn flus li jkun irċieva minn tliet Russi li xtraw iċ-ċittadinanza. No two ways about it. Ta' Kinċ Kembri, issellef il-flus minn Kinċ Kembri fit 2012. Umbaħt fit 2015 minn kumpanija moħbija fil BVI. Umbaħt fil Mista ta' jlek tit il-provi. Nitkellem ta' jlek il-provi. Provi paroli Fuq il-kwestjoni tal-elezzjoni ġa. Jina, Sejfja, jina illi najt, jina illi fil-politika, jessabu għat li zokorti fil-politika, mux li tirbaħ jew titlef, ejja namlu dan il-pajis Stejja namlu l-affarijiet sew għal dan il-pajjiż. Jekk imur jiena naħseb li dan il-pajjiż għandna sitwazzjoni fejn għandna Prim Ministru illi maqbut fi stejjer ta' korruzzjoni u kriminalità. U meta tkun Prim Ministru, ta' pajjiż illi qiegħed fil-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, qiegħda sara kbira ħafna jaqbel il-Partit Taċ-Ċelesti jew le, jiena ngħidlek illi f'ċirkostanzi normali aħna kollha nippjanaw għall-elezzjoni għal Marzu għal frar ta' sara d-dieħla. Però insa l-partit politiċi, insa l-Partit Nazzjonalista, insa l-Partit Laborista, dan il-pajjiż jista' jibqa' miexi Prim Ministru maqbud fil-investigazzjoni kriminali. Le, dak ma jiġġustifikax. Hemm il-proċess. Dak li qed tgħid. Edward, ejja ngħidu l-vera, għamiltu dal-ġid kollu li għamiltu. Dak ma jiġġustifikax. Mhux illi hawn tliet min nies illi żarmaw pajjiż, illi bijaw kollox minn wara dan il-poplu, illi bijaw l-isparijiet tagħna, illi bijaw l-artijiet tal-għena Malta, illi bijaw iċ-ċittadinanza. Għamiltu kemm għamiltu ġid u ma għamiltux il-ġid li qed tgħid jien. Tara xorta ma jiġġustifikax illi jkollok din il-korruzzjoni li qerrit dan il-pajjiż. Mhux qed tifhimha din. Ministru, kieku għamiltu kollox tajjeb u għaw din il-korruzzjoni, xorta tajma. Ħu paċenzja bija. Il-każ huwa da. Hemm ix-xnijat, hemm is-sensazzjoni. Aħna fix-xogħol tagħna jekk hemm sensazzjoni waħda li ma tistax nippruvawha, imma qed inxobbu li ġejja l-elezzjoni. Għaw dilda. B'da tip ta' sitwazzjoni. Hija perikolosa għall-Partit Laburista? Hija perikolosa għall-Gvern preżenti li jsir elezzjoni llum? L-elezzjoni hija importanti li ssir briss il-pajjiż. Il-pajjiż għaddej minn perjodu tajjeb minn ekonomija b'saħħitha minn records ta' nuqqas ta' qatt minn ġerezzjoni ta' impjiegi, minn records turistiċi, minn ġid benefiċċji soċjali. Min good governance, min affarijiet li qed nagħmlu tajjeb ta' good governance. Irrid ngħidu għabek. Imma fejn tajt jekk inti kont assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Internu l-Ġustizzja, m'għaddejx li jiġi waħda. Għajt li jiġi waħda. Li għaddejt fuq good governance. Aħna għaddejna t-neħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi li nfittxuhom dejjem dik importanti. Whistleblower, finanzjament tal-partiti. Għaddejjin b'da xogħol. Kemm offrejtu għal whistleblower? Għaddejjin. Oħorġuhom hekk hemmhekk titkellem. Il-Prim Ministru meta ħajja. Ma għamiltiex il-liġi. Kienet fuq labra, blabra. Mod telegrafiku ministru. L-elezzjoni tiġi meta tiġi skont il-Prim Ministru. Jien immur
bwitċi minn qudiem għand l-elettorat tax illum kontrarju għall-erba'. Kissirna u kissirna dikatta f'kamp elettorali. F'kamp elettorali u nemmen li nirbħulkom jekk tittajdli. Qed ngħidlek issa, nemmen li nirbħulkom għalfejn, mhux b'sens ta' arroganza, għaliex dan huwa partit fil-gvern li għandu trek. Records b'saħħithom ħafna. Li attenti ma jiġġustifikax hemm il-proċessi tal-liġi jieħdu l-għajn. Qabel ma tibda xi tiġrija elettorali, jekk se kellhom tiġrija elettorali, għandkom vouchers mogħtija ġentilment minn Vaskas xejdulu mibda obbligu lejn il-programm ekstra. Ningrazzjakom, ningrazzjakom tal-li ġejtu. Nirrangrazzja lilkom li minkejja li kien hemm daqsxejn ta' sparks l-hawn u l-hemm. Kien hemm diskussjoni nispera li t-telespeturi huma iktar ħanidu hekk kolti dwar dan is-suġġett li ċertament musa nisimgħu żgur musa nieqfu nisimgħu dwarha. Nirringrazzja għal kulħadd l-sponsors tagħna, VIP, l-Alloġġi, Kassar Kamilleri, Nuno Gwirta sponsors oħra li m'għandix iċ-ċans nirringrazzja, Chris Mangione, Matt Brown, Motoday Newsroom, Claire Chantar, il-fotografu James Bianchi, il-kru tekniku u d-direttur Sandro Kitcher Middi Media u ningrazzja lilkom li kellkom il-paċenzja u numana il-ġimgħa li ħanerġgħu niltaqgħu. L-attur favorit tal-Ministru Edward Zammit Lewis huwa Colin Firth. Mr. Doss? Fashion tomato, a Long Island potato. In this grave, our. All right, enough. Thank you. L-attur favorit ta' Beppe Fenech Adami huwa Ben Kingsley.